Daw skont il-Bibja kilu bit-tuffieħa, u xek ngħidu, bis-siġra bit-tuffieħa. Li fil-fatt hija tree of knowledge. U jien ma nistaġibx li ironikament niskopru li fil-fatt it-tuffieħa kienet verament Apple, xi computer. Ma nistaġibx kun ironika l-affari, għaliex, għax li kienet the tree of knowledge. Għax daw ma keċ, mux vera keċċewhom għax għamlu trupp, id-dnub oriġinali ma jeżistix imkien. Imkien fil-Bibja muqjat. Dak San Paolo inventa. Ma jeżisti imkien fil-Bibja d-dnub oriġinali, ma jeżistix. San Paolo għamel koċ kazzati. Il-katu kem fela Ma dak xaw. Dak kien fariżew ta' dak kien fariżew. U anka Kristu kien fariżew. Ħafna nisma' għasjabu għadi. Anka Kristu fariżew kien. Mela, ħankomplu minn hemm. Mela, l-Elohim, meta raw li daw, l-Elohim għallom isma, tmissux dik il-siġra tal-erf, siġra tal-erf xiġifieri. Le, spiega li jint, x'tista' tkun is-siġra tal-erf, għaxina ma naf ebda waħda għallu, inti taf x'imkien xi siġra li tmur taqta' x'ismu titgħallem xi ħaġa ġdida? Le, mela allura hija simbolika hu. Għamin, kif femu għawma, jgħan għajdlek li da kien xie sors ta' informazzjoni li tud bifan li kun computer tal-Apple, per eżempju, li daw, l-Elohim għallam dak missuħx. Ġieli tmur taħdem ximkien, u dajlek ismax bin. Għamel kollox imma dak missolix għax. Jgħammek titħolx. Jgħammek titħolx, sewa. U daw, Eva, per eżempju, iktar intelligenti u iktar kurjuża minn Adam, insomma, naraw xem. U daw babsu, jenajdu, dal-computer. Sewa? U l-Elohim marduhomx, u marduhomx for a very simple reason. Id-trupp oriġinali mhux dak li ngħidu l aħna. Fil-fatt attwalment daw ma kastigahomx, ma għallhomx ħankeċċikom inaw. Le, għallu ejja resqu għamminaw daw, as a precaution, għax daw għaw babsu daw l-affarijiet daw, il-Bibja tajt jisiru għalla bħanna. Li tamel loġika, ġivri jekk inti għandek computer u inti jgħat fittex u da, nabdi. Issa, inti tittifem li daw, meta daw rridu jżommu l-dan l-Adamu. Bħala għaddej taħħom u bħala il-sir taħħom, ġifiri biex jaħdem għal-jom. Għadna fil-verita. Għadna, għazkulli għadna. Da ma rriduħx ikun intelligenti li jista' jsir ta' periklu għal-jom, li nibdaw namlu affarijiet li, fimt, ġifiri huma dejjem irridu jżommu il-dal-bniedem f'dak il-livell. Ara, bħala prekawzjoni, naħħuhom minnaw il-daw. Għom dajfin. Naħħuhom minnaw, ħalli, u npoġġu l-gard mal-bib biex ma jerġawx jitla, xin kalli għadu jitlu jibabsu. Basikament, this is the story, meta tarabda l-lenti, diki l-istorja, issa tajd li għalix il-bniedem, għalix taħseb li l-bniedem temmen daqsek li huwa ġenetikament li huwa ġenetikament manipulat. Għax tant għandu difetti li da ma jistax ikun li ħalqitu n-natura. Ma jistax ikun. Simple. Mela. Normalment, kull animal, kull kreatura li għaw fil-dinja tadatta ruħa għal-ċirkostanzi li s-sib. L-sib, eżatt. Aħna le. Aħna iċ-ċirkostanzi irdu għaddattaw ruħom għalina. Għalix, xkien il-dnub li kienu għat jibżaw minnu l-Elohim? Għaxu ma kienu għaddew minna probabilment diġa. Il-dnub kien, li daw kienu jafu, li jek dan Adamu jibda jisir intelligenti, sawa, ħafna, da kienu jafu li dan huwa parassita, li dan huwa an invasive species fid-dinja, u se jagħmel ħafna ħsara. U llum x'għandna? Ħafna ħsara. Iridna pjaneta. Għax aħna maħniex parti mill-kreazzjoni tan-natura, maħniex. Aħna ġejna ġenetikament manipulati. Sawa, u spiċċajna virus. Aħna parassita. U għafat il-bneb huwa parassita. Kellek xi esperjenza tal-paranormali jew xi ħaġa inspjegabbli jew nkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.